Għal xahar ieħor baqa' taħt il-5,000 in-numru ta' persuni jirreġistraw mal-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ. Fil-fatt kienu 4,916 dawk li kienu qed ifittxu impjieg. Meta f'Ottubru tas-sena l-oħra kienu 6,596. Dan ifisser tnaqqis ta' 1,680 persuna. In-numru ta' persuni jirreġistraw mhux biss naqas mis-sena l-oħra, iżda huwa wkoll l-inqas wieħed f'Ottubru f'25 sena. Fl-istqarrija tal-Gvern kien spjegat kif din l-istatistika tfisser li s-sena li għaddiet kull jumejn 9 persuni sabu impjieg. Dan b'kuntrast mal-5 snin ta' qabel, meta bħala medja kull jumejn persuna aktar kienet tispiċċa tirreġistra. It-tnaqqis qawwi fil-qatt qed jinħass l-aktar fost iż-żgħażagħ. Fl-aħħar 12-il xahar kien hemm tnaqqis ta' 325 persuna fin-numru ta' żgħażagħ bla xogħol. Fl-istess ħin kien hemm ukoll tnaqqis ta' kważi 515-il persuna fin-nies jirreġistraw li għandhom età ta' 45 sena jew aktar, kategorija ta' nies qiegħda meqjusa fost l-aktar eskluża mis-suq tax-xogħol. Fis-stqarrija tiegħu il-Gvern qal li fit-tmiem l-amministrazzjoni preċedenti 7,300 persuna kienu bla xogħol, żieda ta' kważi 950 persuna f'5 snin. Il-Gvern innota kif fi ftit aktar minn sentejn u nofs tal-amministrazzjoni preżenti 2,400 persuna sabet impjieg kif jixirqilha. Dan huwa l-aqwa ċertifikat li Malta għandha ekonomija b'saħħitha qal il-Gvern fl-istqarrija tiegħu.